Nilqakom għal programm ieħor politiku. Llum ġewwa l-istudju għandna lill-kandidat indipendenti Dr. Konrad Borxmanxen, nirringrazzjak tal-li qiegħed magħna u wkoll live ħajkonna il-L magħna wkoll. Mela, Konrad, bħalissa tista' tgħidilna kif għaddejja l-ħidma tiegħek fl-aħħar jiem prattikament tal-kampanja tal-Parlament Ewropew? Mela, ifimni, għanna t-target tagħna huma żgħażagħ, ġifieri l-iktar l-kejter jgħid fil-kampanja huma żgħażagħ. Iż-żgħażagħ tilħaqhom illum bil-mezzi elettroniċi, tajb mort l-Università l-Emkast ukoll intaqa' magħhom. Jidher li l-messaġġ tiegħi qed jasal. Jridu l-bidla. Qed jasal. Xi jridu nkunu nafu fl-elezzjoni. Mela, inti issa nafu li jekk tkun għallet ħatinaqat mal-grupp tal-ICR. Issa, dawn il-grupp bħala liġijiet fil-klima u l-ambjent. Ara, jiena li joġobni f'dal-grupp huwa li ma jridux ir-riġidità. Dana hemm ħafna kif taf inti. Proposti fuq il-Green Deal u daw l-affarijiet fuq il-tibdil fil-klima, jiena għandi l-esperjenza bħala kunsill aħna. L-unika kunsill f'Malta naħseb li qed nippruvaw nindirizzaw dan is-suġġett, ġifieri għamilna riċerka estensiva fil-proġetti tal-Unjoni Ewropea stess, tajjeb, biex inkunu nafu x'hemm u x'memx, ġifieri qed nagħmlu pereżempju Digital Twin. X'inhi d-Digital Twin? Ġifieri kollok isha mappa 3D tal-gżira li fiha titfa' d-data, id-data tat-temperaturi, dawn l-affarijiet ħadd ma jagħti kasu. Ma naħseb kulħadd iħoss illum kemmi iktar sħana minn qabel għaliex, għax żdiedu ċerti affarijiet li qegħdin. Tarmak u hekk da jżomm. Tarmak minn dejjem kien hemm. Il-karozzi pereżempju għandek xeba kif taqbad tajt, inkwinament li qabel ma kenniex. Qed nibnu b'tali mod li l-inkwinament tibqa' hemmhekk, allura jżid is-sħana, plus l-air conditioners jitfgħu is-sħana barra biex ikesħu ġew għandek ċirku vizzjuż mela barra sħana tremenda. L-air conditioners jitfgħu iktar sħana barra. Għandek il-karozzi pereżempju parkjati haters jitellgħu degrees ta' 70 degrees Celsius daw, ġifieri għandek toroq mimlin haters. Qed tifhem, ġifieri għandi l-esperjenza fuq hekk. U ma jridux dik ir-riġidità. Huma kontra l-abort pereżempju, ġifieri jiena tħalt fid-dettalji tagħhom u l-iktar partit mill-partiti kollha li naqbel magħhom għax dan possibbli li tkun tiffittija ġo partit 100%. Però l-affarijiet saljenti bħal riġidità jitkellmu ħafna fuq l-immigrazzjoni pereżempju, irridu li tkun regolarizzata. U għal affarijiet li titkellem fuqhom jien. Tajjeb. Ġifieri fil-maġġoranza ħanejdlek. Eżattament. Kienu tkellmu wkoll fuq għax inti meta tiġġoinja partit trid li il-maġġoranza tal-affarijiet impossibbli kollox. U l-iktar affarijiet importanti, jiena ma sax nissieħeb pereżempju mal-SND u mal-IPP jekk huma favur l-abort ma nistaxu. Għax dik hija xi ħaġa li int tkun kontra partit sħiħ, impossibbli. Infatti dik diskutejnija ma' Kassola u Kassola speċi qed jgħid isma' jiena l-prinċipji tiegħi huma li kontra l-abort jekk l-Greens mhux se jaċċettawni ħajkun hemm problema. U tiġa telaq mill-lejdi, ġifieri jrid naraw kif ħadd iżviluppa kemm il-darba mbagħad jitla' Kassola. X'ħajamlu lejdi, x'ħajamlu l-Greens. Iktar miftuħ ovvjament tal-ideat li inti qed tipproponi u ilek taħdem fuqhom. Eżattament. U fil-familja. Huma qiegħda top priority l-familja. Ġifieri malli rajt dik kien diġà update. Fimt? Ngħid ostra ma daw jrid nassoċjaw. Huma aktar konservattivi ġifieri. Għax efhimni għax jiena dejjem nitkellem bħala jiena soċjalist, però hemm affarijiet bħall-abort, jekk is-soċjalisti jaqblu mal-abort, jien ma sax naqbel mal-abort. Ġifieri jiena ma sax inkun soċjalist tal-abort. Allura inti tissib fejn tiffittja. Ma daw iffittja tajjeb ħafna. Di anke eżempju dal-aħħar rajt xi kumment insomma ta' hekk insejħa liberali, insomma u suppost progressivi, jgħidruk lilek għax inti ħadd issieħeb ma' dal-grupp. Issa fl-aħħar mill-aħħar għax daw joqogħdu jikwotaw ħafna l-Mintoff u mhux Mintoff insomma u Mintoff kien l-iktar wieħed ferventi li rrid in-newtralità. Ħanajdlek Mintoff Malta l-ewwel qabel kollox huwa l-iktar statement nazzjonalist fil-verità. Mhux hekk. Għalhekk imma n-nies ħanajdlek. Mintoff kien nazzjonalist kważi. U anke manifest Malta l-ewwel qabel kollox tgħidlu. Mhux kollha tgħidlu. Mhux hekk. Statements nazzjonalisti. Ħafna minn nies ħanajdlek ma jitlux diskussjoni biex jifhmuhom dal-affarijiet. Ekku. Tajjeb, da ma jfissirx li għax inti soċjalist jien favur iż-żgħir. Però ma rridx iż-żgħir ikun għażżien u noqgħod intih
Bli marfa, tajjeb, imma tittaġafu laħtejn użżajr, ġifiri dak huwa l-prinċipju tiegħi number one. U għalhekk tħalf tal-familja, il-familja l-maġġoranza tagħhom huma familji taż-żgħir biex niftehmu. U ma jfissirx li inti minti soċjalista x'inti tkun konservattiv, di minn qala. ċerti affarijiet konservattiv, u jiena nemmen bil-valuri insara biex niftehmu, nemmen fihom dal-affarijiet, jiena trabbej f'dal-valuri u nemmen li jekk ikollok dak il-valuri, inti timxi ħafna iktar il-qoddim. U naħseb hemm teddida għax naħseb il-liberali qed jinfiltraw fl-SND u anki fil-Greens u anki qed jieħdu over u għedin għanejtek ħassib problema żgur jekk inti konservattiv u titħol f'dawn il-partiti, m'għandix dubju. Eżempju fuq il-familja, inti semmejt il-familja. Il-familja għaw ċertu pajjiżi, eżempju bħal Franza, l-Ungerija, u daw jgħinu letteralment l-familja biex ikollhom it-tfal. Aħna nafu birth rate ta' Malta kważi. Ir-raba mill-aħħar. Oltre hija problem enormi. Inti kieku tkun għalet ħatara biex ikun hawn 100%. Jiena ħanajdlek tal-abort pereżempju x'huma jitkellmu fuq l-abort biss. Tajjeb, imma inti tista' toħloq ċentru fil-fatt tagħmilta fil-manifest tiegħi tajjeb biex min jinqabad pregnant ma jkollux l-unika option li għandu da li jagħmel l-abort jgħid irid nara x'panel imma toħloq ċentru ta' għajnuna, tajjeb anke accommodation jekk hemm bżonn għal daw in-nisa tajjeb biex inti da jkun tifel Malti. Mhux aħjar minn noqogħdu nadottaw minn barra ntuhom keddal daw in-nies li jkunu jixtiequ it-tfal. Tajjeb imma tagħmel qafas bis-sens. U tagħti ċentri l-ommijiet Malta qed nidraw kollox half-baked u kollha naqtaw il-kantunieri kollha u l-affarijiet nagħmluhom bla-doċċ. Ġifieri l-affarijiet qed tagħmilhom bis-sens. Għax ovvjament inti xorta il-ġenituri bioloġiċi tiegħek xorta jibqgħu hemm, però toħloq qafas bħan-nies li inti tgħidlu isma' jista' jkollok kuntatt mat-tifel tiegħek, però jkun regolatu. Għax dana it's not fair li inti tadotta umbat one fine day dal-misser jew għan bioloġiċi jkunu rridu t-tifel lura, adoption ikun it-tifel tiegħek, ġifi adozzjoni legalment ikun it-tifel tiegħek, ġifi ħadd ma jista' jġibgħu dritt l-ommu l-missieru. Qed tifhem, imma tagħmilha b'mod studjat għandna ħafna nistajbin li daw fuq dal-affarijiet ituna pariri tajbin ħafna. Maddam xadame kollox inti danti l-ideal. L-ideal, eżatt. Mbagħad tuża il-professjonisti biex insibu l-aħjar mod kif nagħmluhom dal-affarijiet. Ma naħseb inkun qed ngħinu. Għax aħna tfal tajjeb Maltin li jiġu adottati għaliex le. Tajjeb minn qogħdu nġibhom il-Kambodja minn nagħtuhom kedda plast il-flejjes kbar u l-paperwork li tagħmel biex tadotta minn barra, tifhem? Mela, il-pożizzjoni tal-ICR dwar il-politika fiskali tal-EU patt ta' stabilta' u tkabbir ekonomiku. X'inhi għax bħalissa qisu donnu kulħadd jikkalkula l-GDP biss. Bħala speċi kif mixjin. Inti naħseb ġieli tkellimna ma taqbilx ma dax speċi l-GDP fil-verità ma jirriflettix. Żgur li le. Il-pożizzjoni tagħhom infatti fuq il-tax harmonization huma kontra u jiena kontra wkoll. Li daħat kisser il-Malta. Mhux ovvja. Aħna fil-verità jiena nemmen anke l-ekonomisti jafu li aħna żvantaġġati ħafna x'aħna wieħed mill-uniċi pajjiżi li aħna number one maħniex parti mill-mainland. Ġifieri aħna gżira, ġifieri għandna kif taqbattajt. it-traġitt u pajjiż żgħir, ġifieri aħna qatt ma tista' titfana fl-istess keffa tal-Ġermanja u Franza u l-Italja, ġifieri aħna għandna qisu kollox kontrina. Ġifieri għal żvantaġġati f'dak il-qasam, qed tifhem. Ġifieri anke jekk tara at face value hekk it-tax harmonization fil-kastana ma tistax taħdem. Ma tistax taħdem. Ġifieri aħna għandna bżonn li jaġevolawna daqsxejn biex aħna jkollna min jiġi investi hawnhekk ikollu daqsxejn. Ma jista' l-gvern mbagħad kif tidħol dit-tax harmonization jinċentiva wara jista' però limitatament, limitatament għax inti fehmni aħna qegħdin f'dal-klabb u rridu nirrapportaw kull ma jsir, ma sax taqbad inti. Din hija tkun. Le, Ewropa biss Ewropa fuq li US u ma jistgħu jimponu mhux id-dinja, I mean l-EU, l-Unjoni Ewropea. Issa, xi uħud forsi jistgħu jikkritikaw li dal-grupp li inti ħadidħol fih ma jagħtix drittijiet ċivili lil persuni forsi. Ma mhuwiex kontra ta'. Però inti x'taħseb ovvjament. Le mhuwiex kontra, fehmni jiena fl-aħħar mill-aħħar. Jekk inkun qed hemm jiena favur id-drittijiet ċivili għaliex le. I mean, jiena nemmen live and let live, I mean, mhux qed jagħmlu xejn ħażin, tajjeb, ġifieri għandhom dritt jgħixu
ħajja, kif taqbad tajt, ħajja normali bħal Normali kif kulħadd. jgħix ħadd ieħor. Tajjeb, bid-drittijiet kollha. Ġifieri, anke kif ikun hemm ċertu ideat kontra, jina qiegħed hemmhekk biex naqbes għall-Maltin u għall-Maltin kollha fil-verità, jina qatt ma kont kontra u m'għandi xejn kontra l-ebda persuna mill-grupp LGBTIQ tajjeb ġifieri qasqat ġi naf li kien hemm min ipprova jinterpretani b'dal mod. Mhux hekk. Għax tkellimt kontra ċertu affarijiet li bdew isiru għat-tfal u jiena nemmen. U li jużaw lilhom biex. Jiena nemmen li t-tfal għandhom ikunu Kulħadd. jikbru b'mod innoċenti, naħseb għandi dritt ngħidha di, jiena m'għandi xejn kontra ħadd u min interpretani b'dak il-mod għax kellu l-iskop li jipprova iħammiġni ma' dawn in-nies. Però qed ngħidha hawnhekk li m'għandi xejn kontra dawn in-nies. Assolutament. Mela, ħanaqbeż daqsxejn fuq Mario biex nitkellmu daqsxejn fuq il-Green Deal u l-ukoll it-tina. Mela, ekku, mela, għanna ħandaħlu l-lel mill-ewwel. Tismana el. Wara nofsinhar tajjeb iva. Kamra nabdel bagat ir-reġija. Thank you. Mela, ħankellmu daqsxejn ħalli tismani xi qed ngħidlu. Mbagħad intervjeni daqsxejn inti u tgħid daqsxejn inti fakkarna minn fejn inti, qed tgħix bħalissa. Naflu Maltija. Jiena ngħix Slovakkja. Tajjeb. Mela, Konrad, hemm din Energy Performance Building Directive, tajjeb, illi dina bażikament dawn jridu illi djar tagħna jitranġaw insomma biex jiġu up to standards. Tajjeb, u din sfortunatament ħanejdu hekk għaddiet tiġa b'307 vot favur u 199 kontra. U din issa waslet biex tiġi approvata formalment mill-Kunsill. Fejn daħ jkun hemm passaport fuq il-bini u probabbli jekk inti ma jkollok tal-passaport inline u jilħaq l-standards li ħajitla sa A sa 1050 biex id-djar jiġu decarbonized kompletament. Eżattament. Tinti ma sax bieħ, jew ma sax tikri. U dan diġa hemm l-IPC. Ġifieri ħajkun amalgamat miegħu minn dak li nista' nifhem. Ovvjament issa inti jekk tiġi elett ma tantx tista' tagħmel xi mirakli, apparti illi naħseb tista' forsi ħanejtek ġib xi inċentivi li l-Paris. Ħanajdlek, jiena number one nemmen fihom dal-affarijiet. Għax iridu nitilqu billi nħarsu long term. Fortunatament dal-pajjiż dejjem ħarisna short term. Short term ġifieri ibni ikri ejja ħammorru, però l-użu tal-enerġija tajjeb il-climate change ma sex tinjorhom, minn daw problemi li ma ssolvix illum se jiġu fuq ħoġrok 4 tiem oħra. Jiġu ikbar. U jiġu ikbar, eżatt. Daw li sejjar ħafna drabi jikkumbattuhom daw liġijiet. Jiena mhux qed ngħid li bad jikkumbatt, però hemm mod. Ġifieri jekk in-nies aħna fil-fatt kelli summit għaw, kont spiegajta di wkoll. Jekk aħna nies nispjegawlhom sew, għax aħna nixxantuhom. Ekku. Iċ-ċiċra li rridu ntuhom issa ħalli jikluha u jmur jivvotawna. Hekk jaħdem il-pajjiż, sfortunatament. U naħseb waħda mill-problemi illi ma fżawniex u din ilha għaddejja, ġifieri danna bini qed jinbena llum illi mhux qed jilħaq l-istandards neċessarji ħajixtru żgħażagħ għax da biex meta tagħmel. sata. Jiena d-dar tiegħi li qed nagħmel, tajjeb, mumkin hemm xi ħadd tefalli ritratt. Tagħha, minn għalih. Qed nagħmilha kollha bl-insulation, qed nmoħħlu jien. Kif suppost? Kif suppost, mhux għax kont naf dar regoli ta' ġifieri. Għax jaqbil. Għax rid tajjena. Għax rid tajjena. Mario, Idħol. nista' Mela. Konrad għadu kif qal, qed imwaħħlu jien. Issa, bil-liġi kif ġejja, jekk iwaħħlu Konrad li m'għandux it-tradesman Ma dam hemmx license, dak jiġi mhux ikkalkulat, at least hawnhekk minn naqra li peress li qed nagħmlu refurbishment ta' dar li tmur lura ta' 1955 u hija magħmula minn hay and mud. Ovvjament qed infittxu quotes da. Hemm grant tal-EU illi tik sa 19,000 euros lura milli tkun infat. Issa, parti minn din biex jituk il-grant, inti ma tistax taqbad u tagħmel l-insulation inti jew tmur issib hawnhekk
issib tnejn min-nies li ma jaħdmux whatever u taqbad u tgħidlu isma' waħħalli da hekk. Le, jrid ikollhom ċertifikat. bħal Malta hemm li jrid ikollhom dik il-skills card, le? Xi ċertifikat ngħidu hekk. Simili tal-skills card illi inti daw kirċevuta, ħallast il-vat, whatever, kollox in order biex inti tieħu parti minn dik il-grant. Għax huma jagħtu grant sa 19,000 edaw, jien qed nitkellem kif edaw issa kif ħadd iżviluppa ruħha Malta ma nafx. Però jekk ħajbqgħu jużaw dak il-bricks tas-sement void, dak mhux energy efficient. Inti jekk tara hawnhekk eżempju il-bricks li jintuża l-ewwel nett għandna recycled bricks li jismu Porfix. Jiġifieri jekk tmorru tfittxu da lime u aerated bricks li literalment jekk barra qiegħed -10 tmissi l-ħajt mingħajr insulation u m'għandekx kesħa. Hemm bricks minn dak l-aħmar ngħidlu jien Tan-nar, naħseb ċeramika. Jisu ċeramik. Issa qed jagħmluh ukoll ikollu l-insulation f'dawk it-toqob. Malta m'hemmx daw l-affarijiet, jiġifieri. Ma mhux nużawhom. Fimt? Żgur li jew. Materjali materjal żgur li jew. Ilu li jeżisti, jien naf minn bina blokka terba solari bil-ġeblow fin-nofs imliħ bil-konkos insomma bil-veriko. Dawk il-platforms Ġifieri huma f'minoranza assoluta hemm. Minoranza assoluta. Dik il-problema, Jgħidulhom in-nies li ġejjin hekk, dik il-problema. Il-problema hija li maħniex li dawn l-MPs li għandna llum. Tajjeb, mhumiex jgħidu l-poplu x'inhu ġej fil-pajjiż u jiena dik li qed tiddejjaqni, dan għandna bini ġdid li qed jinbina. Illi dal-bini mhuwiex up to standards. Dal jekk huwa up to standards forsi jasal sa class E l-iktar, imma class A li dan li tiġi sa 2050. Aħna qegħdin il-bogħod immensament minnu għax tax ħajġulhom iż-żgħażagħ li jgħixu djar ġodda. Ħajkollhom jarġgħu ma nafx iwaqqgħu, ma nafx ħajkollhom jarġgħu jagħmlu jien biex jiġu class A jew jofqu bala tal-liri u għax xi problema toħloq fil-pajjiż. Problema ta' dejn dawn jitlu fi xi 300,000 dejn u ħajarġgħu idaħluhom għax mit-telef oħra dejn il-qoddim biex jirranġaw jitilgħu sa A class. Għax sa class E jidilli jirdjom fuq xi 35,000. Bewwetu ieħor. Iġifieri min jaf sa class A. Issa dawn jiena fil-parir tiegħi mur mill-ewwel għal class A. U inti għandek 25 sena moħħok mistrieħ. Tifhimni ġifieri dawn l-MPs li għandna llum u bħalma qed tgħid inti u hemmhekk diġà bdejtu tieħdu anki grants u hawn Malta laqqas biss jeżistu daw il-grants. Dawn ħallewna fid-dlam totalment. Mario, jien niftakar Malta meta kont qed nirranġa d-dar li kelli Malta, da at least ħadd grant żgħir tal-li użajt il-double glazing u hekk. Kienet merija ta' jiġifieri fuq xi 7,000 u xi ħaġa ħadd xi €150. Ġifieri. Applikajt l-ebda grant. L-istess ħaġa bħalma qed tgħid inti ħajkonna problema min jaħdem jiġifieri dawn bħalma qed jagħmlu. Imma dan mhux ħejġi ċertifikat li huwa tajjeb għax qed jagħmlu u nifhimha għaliex inti jekk inti ma tużax materjal li suppost tuża, mhux l-effett tal. Ma jiena tuża l-materjal. Ejwa imma min ħajkonferma, fim? Jekk nagħmlu ħażin ma ħajkonferma. Kif tista' tagħmlu ħażin? Tista' tagħmlu ħażin, tħalli gaps pereżempju, fimt inti. Aħna rejdu nqogħdu attenti Malta din nafu kif inhu, ma ġieli joħorġu grants. Ix-xogħol ma jsirx jew isir tapa żgħar joħorġu l-ċevu. Ma bad għandek l-inġinier. Ejwa ma fimna Malta. Intom għandkom inġinier hemmhekk li mbagħad jiċċertifika x-xogħol. Bħalma kellna l-ħajtanta kollox ħareġ flow. Kollox anki eżempju għamilna is-solar panels. Ġie l-engineer tagħhom jiċċekkja whatever u mbagħad jiġi jgħidulu isu forensic engineer. Kemm għal GTA u kemm
għal-ġid tal-kumpanija li x-xogħol sar sew illi jekk fil-kuntratt jinkelli 10,000 kilowatts panels, whatever, għandi dawk l-ammont li hemm fil-kuntratt li jiġifieri li ma frodawnix biħħew li xi ħaġa u mbagħad tawni xi ħaġa oħra. Għaw kollox. Ġifieri da ħajkun hemm passport, ta' minn ngħidu da ħajkun hemm passport fuq id-dar, għadan nies di forsi ma jkunux jafuha. Da bħalma mill-IPC, illum da ħajkun hemm passport l-istess bħalu da probabbli jkun miegħu. Eżatt. U inti tiġi ċertifikat mill-competent persons, engineer whatever it is, li mbagħad inti ħajoħroġ ċertifikat ta' bażi kemm inti qiegħed standards qegħdin tajbin jew inkella klass li inti qiegħed. Eżatt. Ġifieri, din jekk inti ma ħadha kriterji, ħad iġi la tista' tbieħ u laqqas tista' tikri. Ġifieri din għan-nies ma jafuwiex, din ma jafuwiex. Jien naħseb. U aħna qegħdin hawnhekk biex ngħiduhom dawn għax dan xorta ġurnalist ukoll imma x-xogħol ukoll tal-MPs li kellna daw il-5 snin li naqsu minn dan l-affarijiet meta aħna għandna l-President tal-Parlament Ewropew illi din ħenżon fuq dan l-affarijiet u l-oħrajn li dawn ħenkollu jgħajtu kemm bravi għamlu kampanja daw. Flok il-kampanja jfehmu n-nies x'inhu ġej u x'mhux ġej. Għadu jagħmlu kampanja jiġġieldu fuq il-fletta dak għax vojt, il-fletta li ħol għax vojt, u n-nies jew ma jafu xejn. Issa jitilgħu dawn għax jagħmlu 5 snin l-istess. Imbagħad nispiċċaw xajna l-bini, xajna l-postijiet, dak xtarajk, nafaqek, u nispiċċaw nittarġa tibdel kollox. U għanna dak l-nardux, u l-ek irridu nis bħal Konrad u nis oħrajn li qed jitkellmu fuq dan l-affarijiet li ma jibżawx jitkellmu illi jkunu hemmhekk kalmi u ngħidu nisma' ġejja dita, jew ġejja dita. Mario, ħansaqsi xi ħaġa l-Konrad għax bat li xi ħadd biex insaqsilu fuq daw l-affarijiet tal-grants u hekk għax batet li tal-aspettatura għandha punt. Min m'għandux flus daw l-eluf kollha faċli nsemmu nagħmlu hekk. Għandu jkun hemm grants għalli li verament imorru għaċ-ċittadin. Mhux fodri jisparixxu għanċi kontrat. 100% sfortunatament nafu. Għax daw eluf kbar, dik ir-raħal. Sfortunatament nafu li ċertu fondi tal-Ewropa ma jmorrux fejn għandhom imorru. Issa, bħal dis-senjura, ovvjament, min m'għandux mezzi tajjeb, jew għandu mezzi li ma jaffordjax ċerti affarijiet, jiena qed nagħmilhom, number one għax mhumiex xi expensive l-affarijiet li qed nagħmel jien, insulation ma tiswix xi ħafna flus. Ngħidu hekk. Ma bħalma Però għax jiena dejjem inħares long term. Ekku. Taf kif? Ġifieri jiena rrid noqgħod ġo post komdu. Mingħajr ma bil-fors itnixal lejsi u kull imkien jgħalli, taf kif? Ma bħalma qed inti rrid noqgħod komdu. Inti bniedem tifhem u bniedem prattiku tagħmel ix-xogħol, xorta waħda għandi tiġi ċertifikat minn inġinier finalment. Ma Ġifieri din. Mawx min jiċċertifikaħ ma x'nagħmel ma nagħmlux għal noqgħod nistenna. Alright. Li joħorġu regoli. Min ċertifikaħ u inġiniera u periti jiċċertifikaw lek imma aħna ħallewna ma nafux xejn, fimt? Dik il-problema aħna ma nafux Mario, pero jien tafx nixtieq ngħid ħaġa. U naħseb forsi taqblu mija jintom ukoll. Malta vera 20 sen ilu daħlet fl-EU. Però sfortunatament l-EU qatt ma daħlet Malta bħala standards. Mod perfett. Il-bieraħ jien hawn nejn santwarju u dan dejjem naqbdu klip minn hawn naqblu klip minn hemm. U l-bieraħ kien hemm kelb speċifiku ġol villaġġ tagħna. U ċempluli qalu li trid tmur whatever. Is-sit ma kienx compliant u mort il-kunsill. Is-sindku, il-mejer hija mara, qalt li le, mhix problema, ħaniġi miegħek jien. She has all the power and authority. U dal-kelb ħadnieh la kenna bżonn animal welfare, la kenna bżonn. Uftakart eżatt f'Konrad meta qal jien qiegħed hemm pupazzi jew kif qal sort of u mhux hu biss kien hemm xi ħadd ieħor qal li le mhux. Amma mill-li tagħmel ċertu affarijiet. Imma m'għandekx awtorità tagħmel ċertu affarijiet, dik li tinfisser. U xi ħadd ieħor li kien sindku mhux ħireġ qal l-istess ħaġa u bqajt impressjonata l-bieraħ, jiġifieri qed ngħid
id-differenza li nħoss jiena minn pajjiż Malta li suppost qiegħed fl-Unjoni Ewropea u Slovakkja li qiegħda fl-Unjoni Ewropea wkoll. Ġifieri intom għandkom inċentivi, u xek. Qed tieħdu inċentivi fuq il-bini fuq daw biex tirrestaraw il-djar. Diġà qed teħduhom intom. Melli Le, għax din importanti l-telespettaturi jifmuha. Dawn diġà Slovakkja qed jieħdu fondi mill-Unjoni Ewropea. U aħna għadna laqqas messejna l-bidu tagħha din u għandna żgħażagħ tagħna għax tibda daqbiżli. Li dawn qed ixxu djarhom, laqqas huma tal-istandards u laqqas qed jistgħu l-fondi u aħna għandna l-MP hemmhekk. Għandna rappreżenta l-Unjoni tal-Parlament Ewropew. Is-saħħan il-bank hemmhekk u ma tgħidilna xejn din. U din u għandna ħafna technocrats nismaw nitkellmu u naqpaw ħallu l-nisibatu. Mbagħad tiġi daqqa fuq il-poplu u l-poplu miskinu. Għalhekk irridu nies bħalma huwa Konrad u oħrajn li hemm sport fl-indipendenti biss għax magħhom biss kellimna fuq dal-affarijiet l-oħrajn bażaw jitkellmu fuqhom. U l-poplu rrid jifhem. Il-poplu rrid jifhem. Wasal il-poplu rrid jifhem. Issa jew jifhem jew ħallas. Imbagħad jekk ħallas jagħmelu. Imbagħad ifhimni. Fl-aħħar mill-aħħar aħna qegħdin hawn niftħu għajnejn in-nies u anke qed tiftaħ għajnejn in-nies. In-nies jaħsbu li Malta fil-verità hija avvanzat iktar eżempju minn pajjiżi bħal Slovakkja, imma fil-verità meta tasal. Fuq Franza nħobb nitkellem għax naf ċerti affarijiet. L-insulation Franza ilhom jagħmluh 20-30 sena, vera. Fimt? Però daw ilhom jagħmluh u anki il-mod kif jibnu kollox f'dettall kbiru. Sfortunatament hawn Malta qatt ma tajna każhom dal-affarijiet. U għalhekk mbagħad nibżgħu minnhom. Għax qatt ma tajna każhom. Jien titla' li mar-ras, mhux ovvju mar-rasek. Għax jagħmel il-fondi. Taħdem x'għall-fondi. Mhux hekk. U dawla aħna pajjiż żgħir. Toqgħod bil-charger, nilagħbu bil-charger u bil-wire tal-charger. Dawn rridu meta l-mowbas illum tqabdu minn għall-charger tiċċarġjah. Dawn noqogħdu niftaħru nagħmlu kampanja sħiħa bir-rispett kollu da. Dawn in-nies. Dik, imma ħanajdlek, għalhekk kif mhux hekk. Hemm bżonn il-bidla għajjejna hu. Jiena u rejthom in-nies li il-barri minn qrunu naqbdu u niġġieled. Ekku, għalhekk hemm bżonn nies bħalek. Mela. Ħankomplu mela. Le bżax. Le. Mela, għax peress li għandna l-linja. Mela, hemm din Natural Restoration Law. Issa din Natural Restoration Law oħra din tajjeb dina iridu dawn bażikament li ir-raba mhux ir-raba ħafna art teqpa għanejtek ma tinħademx ħabba l-biodiversità. Tajjeb u ħajtallawha għal persentaġġi dawn stratosferiċi stedejt dawn minħabba wkoll il-climate change, jiena mhux qed ngħid ma tiżistix climate change ma nixnu dewsieba, imma dina ħadd naqqas żgur il-ħasna tal-ikel għax jekk inti din inti il-crops ma jsirux, ovvjament ma jistax jinħatmu l-bdiewa bil-protesti tagħhom bdew jipprotestaw għal raġuni il-crops mista jkunu jistgħu jagħmluhom u xejjex oħra u qed jgħidu isma' aħna ma nistax nagħmluhom din u anke l-PP to be fair, dawna kien hemm kampanja strota kontrija. Illi isma' dawna jekk ma xabba ħajgħu il-prezzijiet jekk aħna ma nistax naħdmu l-artana u propjament din kellna l-ħamsa tagħna l-orrif il-ħamsa tagħna għax waħda ma tivvotax għax riedet ma tivvotax għax żammet il-vot biex ma tivvotax jiġifieri aħna għandna waħda sitta ma waħda nieqsa għax ma tivvotax għax il-vot żammitu ma tridx tivvota. Imma insomma dawn ivvotaw favorija l-ħamsa tagħna, issa għax jivvotaw favorija ma nafx. Però nirringrazzjaw l-Alla għax nirringrazzjaw l-Alla illi kien hemm pajjiżi bħal huma l-Ungerija u l-Awstrija u Finlandja u l-Italja u l-Olanda u l-Polonja u l-Svezja kollha dawn rrifjutaw li appoġġjaw dal-liġi. Issa din liġi għanejtek edha on hold on our surgery iktar. Ġifieri din, probabbli ħaġa tiffaċċja inti jekk titla, jekk u d-diemek x'taħseb fuq għadin. Ara, biex forsi il-minna tisegwina tkun ċara f'moħħu di, l-Unjoni Ewropea trid tajjeb biex tirrestorja at least 20% of your land and seas areas by 2030. Li huma qegħdin magħna. About il-lejn. Issa. L-iskop warajja huwa tajjeb. Huwa tajjeb għalfejn. Dejjem. Għax aħna ifhimni l-ambjent tagħna, jiena lek niskanta kif joħorġu permessi fuq l-ODZ. Number one, ODZ is ODZ, Outside Development Zone. Ġvinti qasbis suppost il-Planning Authority tikkunsidra applikazzjoni bir-rispett kollu. Għax inkella ma jibqax Outside Development Zone.
Mhux hekk? Issa, Għasib fil-natura ta' 1000. il-gvern jekk jaf li ġejjin daw l-affarijiet li huma tajbin, għax aħna bl-ambjent ngħixu aħna nieħdu l-ossiġnu mis-siġar tagħna, ġifieri kull siġar nqaċtu qed inneħħu il-production tal-ossiġnu li għandna bżonnu biex neħdu nifs, l-iktar ħaġa bażika mingħajr in-nifs ma jgħix ħadd. Tajjeb? Dawn huma affarijiet tajbin fl-opinjoni tiegħi. Issa, aħna għandna obbligi ta' Natura 2000 sajtu laqqas nimxu magħhom nagħtu kasom, ġifieri dan bżonn daqsxejn serja taf dal-affarijiet. Tajjeb, li jekk għandna daw ir-requirements issa, immorru lehom li huwa qalġit tal-pajjiż, da mhux qed jagħmluha. Ma taħseb Biex jitkessu. il-food supply. Ma food supply fejn għandek il-crops fejn jinħadem, dawk iż-żommhom. Imma dawn ma rridux hekk. Fuq li ġaqlu, dawn rridu l-bdiew letteralment ineħħu xi 10% mir-raba tagħhom. Ma skont il-kapacità tal-pajjiż, għax daw qed jgħidu li hemm 20%. Aħna Malta nixtieq li jkolli 20%. Imma aħna għalhekk qegħdin hemmhekk. Jekk bħala blok ħadd naqqas 10% mir-raba, finalment inti xajrxilek, id-domanda ħadd iżjed. Jiena tkellimt ħafna fuq il-food supply, għajmin Malta qed nagħmlu kollox eżatt bil-maqlub. Tajjeb. Ġifieri ma ninċentivawx id-dewwa tagħna. Jew nagħmluhom ħafna kif taqbad tajt, mhux restrizzjonijiet, ma ngħinuhomx biżejjed, tajjeb. Mhux problem xi fondi. Għax aħna bħala competition mal-prodott barrani, ovvjament, diffiċli nlaħqu, għax dawk għandhom economies of scale, jekk għad-dinja qed jipproduċu xi ħaġa tipproduċuha bil-massività, aħna ma sax nikkompetu, allura għandna bżonn li jkunu inċentivati u l-prodott Malti huma dejjem l-aħjar. Inti qed tgħid nqabblu l-prodott domestiku. Ħalli jekk minn barra jola il-prodott minħabba din liġi, aħna ħaniġu ma ħossux dik id-daqqa. Le, plas jekk tiġri gwerra. Ma ġiġi gwerra, ma jġiġ vapuri. Kuma t-tkellem ma xaħat, għalli, meta meħdimx il-vapur, il-lidil jizvojta kollu. Użgu. Ġviri, għara kemm miserja, ġviri. Ma nistawx, taf kif, trid titfaħna li f'daw l-affarijiet, trid titfa' kollox ġo basket tajjeb u tiżen u tara l-affarijiet. Ma sax naqbdu ngħidu nagħmlu 20% bat niġu nitmejlu fuq l-affarijiet l-oħra, l-ewwel tiġi l-food security. Fimt? Issa. Mbagħad nibblokkaw daw l-applikazzjonijiet fuq l-ODZ għax ngħidu isma' għandna il-pajjiż għandu bżonn percentaġġ ta' spazji ħodoru. Issa aħna ġo spazju aħdar nipprovaw nitfgħu pompa wkoll minn flok. Tal-petrol. Ġifieri ara biex tara xi kwalità ta' ġennet ngħixu fih. Ejdilna. Naħseb it-20% però fimta forsi ħażin. Jien qed naqbel ma' Konrad fuq dija. It-20% tal-art agrikola inti tinsix Malta peress li hija żgħira. Ma Malta rajt, Malta nirranġaw, aħna mhux fuq Malta. Bħala art agrikola jiġifieri jekk xi ħadd għandu għaw jagħmel il-pastart, dan ma jistgħux joħod. Però inti eżempju fejn ngħixin għandek ħdejn hectares qed nitkellmu mhux tomna li jagħmlu għalqa sħiħa sunflower, għalqa sħiħa corn. Huma li qed nifhem jien li jridu jnaqsu. Jridu jnaqsu l-ammont ta' annimali li jitkabru. Jiġifieri qed ngħidu li jekk xi ħadd kien kellu farm u kellu 500 baqra, daw il-500 baqra li huma l-laħam jridu jonqsu għal xi 300. Allura inti awtomatikament mbagħad m'għandekx għalfejn tkabbar 10 hectares corn, inti tista' tkabbar 5 hectares corn, jiena hekk qed nifhem. Sew qed tifhem, ma x'ħajġri jekk inti tnaqqas milli trabbi l-baqar. In-nies ħajjiklu. Inti l-aħħar. Għalhekk wieħed irid jara x'ikun għaddej. Però Mario, mill-aħħar stħarriġ li għamlu anki fuq il-Eurostat sabu illi l-ammont ta' animals li għandna huwa iżjed mill-popolazzjoni, jiġifieri inti baqra minn baqra waħda jiklu 3 familji. Għalax qed jagħmlu bil-baqar daw, ġifieri rabbuhom u jħalluhom hemm xejn fis-sens tifhem. Le, qed inkabru iżjed, qed joqtlu iżjed qed immorru iżjed minn flok supply u demand, qed nagħmlu ħafna supply for a less demand. Imma il-prezz qed jaqba' baxx hemmhekk. Mela jekk inti ħadd naqqas is-supply, ovvjament il-prezz ħajola. Naqblu ġifieri jekk inti ħadd naqqas il-baqra il-prezz ħatola. Ġifieri
Dina ma sebx li tiċċu rocket science. Mhux hekk. Ħadd naqqas il-baqar ħajola l-laħam finalment, mhux hekk? Ġifieri n-nies ħajkunu jafu x'inhu ġej dal-mod qed nargumenta, fimti, ġifieri jiena naqbel li jkollna biodiversità, mhux qed ngħid li ma naqbilx assolutament. Imma mbagħad ejja naraw l-aspett ekonomiku wkoll, illi jekk inti bniedem ma jiflaħx jixtri il-laħam sa jiġru da ħajbda jolli l-laħam tiġa l-lum għax il-lum biex jibda jkoll imbarazz. Jibda jkoll imbarazz. Issa bat tinsiex il-lum qegħdin igabru għax qed jagħtu alternattiva. Ma l-alternattiva x'inhi? L-alternattiva huwa il-grillu, pereżempju, il-wita tal-grillu, it-tqiegħ tal-grillu qed jitkabbar ġel-laboratorju, il-farms dawn li jitgabru l-ħaxix tal-ilma xejdu l-għamma bħalissa. Aquaponics, li l-ħaxix ħadet tagħmel hemmhekk kull il-maddej insomma bis-sostanzi biex inti tgabbar iktar malajr imma di fjumejn tarmija il-barra għax tispiċċa tajjeb u għandek il-laħam illi ippruvaw jgabbru ġel-laboratorju permezz tal-steam cells da u bil-printing insomma l-laħam biex jirħoss ovvjament biex jagħtu alternattiva biex jiraħssu l-prezz. Ġifieri dik l-alternattiva jekk inti ħadd tispiċċa tnekk il-baqar minħabba climate change u minħabba il-mejtejn ġifieri x'ħadd tispiċċa. Ħadd tispiċċa, ovvjament tagħti alternattiva bikel ieħor, m'intix ħaġibhom barra l-Ewropa għax inkella ċikkubriku mhux hekk. Ġifieri din huwa l-aspett li noqogħdu attenti għalih, fimt? Mhux qed ngħid ħażina jien laqqas il-liġi, naħseb ngħid ħażina, imma jien qed ngħid illi jiena naraw in-nies fejn kif ħajn tlaqtu, jiena dik qed ngħid. Mari ħammorru għal naqqa domandi oħra xil-ħin. Imma ħallinti għandi l-aħħar tlieta bħala press li għawel. U tajba, u din l-interessa u anka Konrad. Mela, għanna end of the gauge age. Ditħol fuq għal-lint u anki Konrad ħajfem xini din hija liġi li ħadġi u jekk għalla jrid ikun hemm Konrad jew xi indipendenti ieħor ħadġi quddiem żgur din u tridu tivvotaw fuqha żgur dina ħadku qiegħda s'issa għand il-Kommissjoni Ewropea bħala biex tillanċa l-proposta u dina bażikament dawn iridu illi l-annimali jiġu free range u ma jixtiequ issa jekk ħad ikbar il-gaġġa jew xi ma nafx. Jiena mhux ma naqbelx magħha. Tajjeb, imma inħoss illi mhux issa minn ġagaġġa daqshekk ħammur ġal enormi illi ħanespiċċaw l-istess ħaġa bħal din ċerallu ħajintlaqat is-suq. Malta naħseb aħna l-unika pajjiż li għandna restrizzjoni kbira ta' art. Ġifidaw, irdu jifmuha. Aħna maħniex il-Ġermanja, għandna dawk il-muntanji u dak il-kobor kollu. Ma jitispeċċa. Qed tifhem, jiġifieri wieħed qed jikkonsidra. Vera qed iġġol l-istess klabb, imma ċertu regoli across the board titfal kulħadd fl-istess kefa ma tistax. Ġifieri jekk inti ħaġa quddiem hekk din u jgħidulek isma' diħa tkun free range Malta u mhix. X'ħad għamil? Le, titkellem hu, qed tgħidli biex nitfa' il-Mediterran ġo barmil u ma tistax u titfgħu. Fimt? Qed tifhem x'qed ngħid. Ġifieri ħaditlob xi dialog għal Malta ġifieri. Fimt ġifieri issib l-aqwa soluzzjoni f'termini tal-pajjiż tagħna. Bil-forsu. ħaddi għalik għax inti naf inti bħali. Trabbi free range u hekk ġifieri jien ninċentivah jkun free range ħankun ċar. Ġifieri taħsebx li kontra l-free range qed nitkellem hekk inħabba kif qed jgħid Konrad naqbel ma' Konrad. Għejdilna daqxejn intom xi standards għandkom diġà eżistenti. Jiena li naf li ġiġa bdew huwa illi naħħew dawk it-tilari fejn kienet qabel taqa' l-bajda u jiġifieri dawk il-gaġeġ ġa naħħewhom li naf żgur u li għandhom qishom hangers kbar u dak tiġiġ jiġri hemm waħdu jiġifieri u mbagħad ovvjament hemm coops jitilgħu jagħmlu l-bajda u da. Hawnhekk li ġiġa bdejna żgur u illi jiena peress li jiena għandi farm żgħir every now and then alla rieda jiġifieri mhux jiċemplulek jgħidulek isma' għada ġejjin nagħmlu inspection. Daw għaw environmental police jiġu jiċċekjaw, eżempju jiċċekjaw jekk il-fnik u mhix qegħdin fuq il-wajer u mhux jikollok bħalma rajt Malta il-Ministru mhux il-Ministru Segretarju Parlamentari minn għalija tal-Animal Welfare tiftaħar
brazzett tal-fnik li qiegħed kollu fuq il-wajer u l-fnik qegħdin xi 5 ġo gaġġa waħda. Jiġu il-gadgets huma magħmulin minn injam apposta isfel jrid ikollhom ħej xi jgħidulu ħej bħalissa bil-Malti. Tiben u jkollok fenek wieħed in a cage or isar kamra żgħira ta' 80 centimeters, 60 centimeters oli, 60 centimeters font. Bitukom il-qis, il-qis tkun Iwa, u jekk inti f'dak il-qis issib 2-3 fnik, għajt li għandek multa li eżempju lejt li kelli xi mart fit-tiġiġ. It-tabiba tatni karta illi jiena I'm banned from selling u awtomatikament jekk daw ħajsibu timbru tiegħi f'kaxxa tal-bajt li nbieħ, jien għandi multa wkoll, jiġifieri ma jiċċajtawx hawn. U anke fuq li kellet l-aħħar darba li tixtri dik interessanti. Li kelli tixtri ġwies. Li kell għaw l-istess kollox bil-barcode whatever biex intik eżempju, jekk jiena nixtri li kell minn għand Mario jrid tkun certified GMO free. Issa, jekk jiena sabuli xkora ikel eżempju ġibta minn għand Melkim u m'għandix barcode u qed nippreżenta il-barcode ta' Mario, daw ħadu sempil minna u mbagħad ovvjament jekk jiena mhux se nikxef li ġibta minn għand Melkim, hemm multi kbar, jiġifieri li anki jistgħu jieħdulek il-bejjem u jibblacklistjawk illi you cannot do anything, jiġifieri. Mbagħad fix-setikolu. Serjetà tajba dejjem. Issa. Ovvjament. Ola l-prezz tal-laħam hemmhekk. Ola. Le. X'indaħlu dawn l-istandards ola jew ġara? Le. Hawn xi 450 il-kilo il-majjal eżempju qiegħed. Kemm hawnhekk ma nixtieqx il-majjal. Ma trix €15, il-laħam sar €40 u l-kilo tixxi biċċar bajżew. Daqshekk sar folderi. Il-maġġoranza tiegħu importatu. Mhux hekk, folderi. Ma dawn għal faċilitajiet għandhom, tifhem jiġifieri din kemm importanti għal Malta illi noqogħdu attenti. Għax dawn bipu għadba immur tixxi ġwies tajjeb u x'nafin. Għax il-ġwies ġalli istess tagħhom igabruhom. Il-ġwies irid ikun minn tal-koperattiva stess, jiġifieri jiena meta mmuvjajtaw fit-2022 ħanajdlek kemm indunajt li l-affarijiet mhumiex bħal Malta. Ġil kbir tal-koperattiva u saqsa lil partner tiegħi, ovvjament jien ma nitkellimx il-lingwa kont dak iż-żmien. Se nagħmlu. Alla jekk intom ħatamlu l-affarijiet bil-pesticide, aħjar ma tkabru xejn u l-ħaxix intuhomkom aħna u intom namlu l-komalqa ġwies tal-annimali, whatever. Imma pesticide xej, jiġifieri that was the first priority. Mbagħad meta ovvjament Zara spjegatlu li jiena ġejtaw biex nagħmel permaculture farming, mbagħad kienet storja oħra. Imma sakemm ma kienux jafu se nagħmlu, kienet their priority illi l-inna jisplegawna isma' pesticidi xej, fertilizers nużaw mill-li namlu aħna, eżempju mid-demel tal-annimali. Mill-ħurriq. Jiġifieri mawx chemical fertilizer. U d-demel x'tagħmlu bih tal-moħħ? Nużaw ukoll jiena eżempju tan-naċ nitfgħu dejjem fl-alqa. Tista' titfgħu fl-alqa? Iva. Mhux illegali. U fix-xitwa. Fix-xitwa meta aħna jkollna l-snow whatever, jiena l-annimali jiġru fl-alqa, jiġifieri għandhom tomna
jiġru barra u jiġifieri nuża t-tiġiġ ħalli they scratch the ground, il-naċ jiklu l-ħaxix ħażin, whatever, jiġifieri Tuża natura nnifisha bażikament. it's totally different. Mela U kompli qed nuża sistema ta' non-till, jiġifieri ma taħlax. ma nużax motor tal-ħart. Ekku. Biex inti ovvjament tibża l-ambjent u iktar tassorbi karbonju ġal-ħamrija. Naħseb naħseb dak kienu d-domandi li kanna għalik. Grazzi. Ringrazzjaw ħafna. Kont ħafna tajnuna għadek għastaf. Għax aħna ma nafux nu jiġri barra minn Malta. Fl-Europa. U da ħajġu Malta. U dawn ma l-affarijiet li l-orrif tagħna mhumiex jafżawna fuqhom. Fimtu wis inti ftaħt għajnejn in-nies. Isma' dawn ħajġu fuqhom fis-snin li ġejjin. Sa jekk dan l-orrif ma jridux jedulkom bijhom, ħajkonna ngħaddu insaqsu l-ħadd ieħor bħalma qed nagħmlu aħna. Jew nażlu l-ħadd ieħor. Konrid, nawguralek u skużani tal-li għatt il-kelma pupazz. Ma Le, ma rridx tfisselek, imma. Le. Aħna femnik. Ma jħallux. Kelma l-emmulaw. Aħna Femni femnik. tajda badda jistajt nuża kelma ħjar. Le. Ħares, bdidam tiġġudika fuq kelma u. Nafrulek, nubidlek mafura. Tajjeb? Serraħ rasek. Ciao, thank you very much. Ciao, thank you. Ciao. Thank you. Mela, Konrad, ħammorru għal domanda oħra li ju u għafat li bħalissa għanda tensjonijiet ma' Russja u anka ma' ċina. ċina iridu trade war maħħa u Russja hemm li hemm mal-Ukrajna. X'in il-pożizzjoni tal-ICR u għeddi tiegħek inti taqbel li nippruvaw nsibu soluzzjoni għal ġitta kulħadd jew ħanibqgħu kulħadd minn era waħda. Aħna bħala pajjiż tajjeb li wieħed jara l-history tagħna. Aħna fit-tieni gwerra dinija tajjeb lajna xita ta' bombi l-iktar pajjiż bombardjat fl-istorja. Ġifieri naħseb minn dik biss ukoll kellna nitgħallmu lezzjoni fil-fatt fl-87. Il-Peret Mintov kien innegozja il-maġġoranza biex tieħu l-gvern ma' neutralità. Ġifieri fil-Kostituzzjoni l-1.3 tajt li aħna pajjiż neutrali u non allineat. Tajjeb, issa. Ġifieri bħala pajjiż dik għandna nimbuttaw aħna bil-gwerer fil-verità ma tieħu assolutament xejn, anzi toħloq dbatija kbira tajjeb fuq il-popli kollha għax illum bil-globalization li qed ngħixu tajjeb gwerra ħafna l-bot minna u ħadd affettwana żgur. Għax jola trasport kif ġranna tajjeb u aħna bħala pajjiż għandna nippromovu iktar il-paċi għax aħna wieħed mill-pajjiż l-iktar li nbagħtu. Bil-pajjiż li ma jkunux barra l-gwerra, ovvjament dawk involuti fil-gwerra direttament ħajbatu iktar minna of course. Imma aħna niddependu kif qegħdin illum niddependu ħafna iktar minn kif konna niddependu qabel, tajjeb, fuq il-pajjiżi ġirien tagħna l-ikel għal kollox, ġifieri. Aħna dak qed nbuttaw. Issa, il-pożizzjoni tiegħi personali ovvjament hija li tinstab soluzzjoni. Meta nstabet soluzzjoni, dejjem kulħadd ma aħjar għax da bil-gwerer xtieħu. Min ibih l-armi eżattament. Għax il-pija ħlif imwiet. U traċedji ma noqgħodux naraw, ma naħsibx li d-dinja għandha bżonn daw l-affarijiet. Tifhem, ġifieri jiena bħala persuna ġifieri, jiena favur li tinstab soluzzjoni. L-Unjoni Ewropea, huwa market kbir u hemm 500 miljun. Ġifieri meta wieħed jikkonsidra s-saħħa li għandha l-Unjoni Ewropea hija enormi. Ġifieri tista' tinfluwenza ħafna affarijiet. Sfortunatament hemm ċertu influenzi li jiena ma nafx li huma ma nista' nissaponi tajjeb li joħolqu daw id-disgwiti tajjeb. Jina tkellimt ma' ħafna ma' ċerti nies li jifmu fuq dal-affarijiet, tajjeb. Kif wieħed jinterpreta l-gwerra li għaddejja ma' Russja pereżempju, hemm ħafna interpretazzjoni differenti. Ġifieri wieħed irid jiżen tajjeb x'inhu għaddej u x'mhux għaddej fil-verità. Għandna dokumenti, Issa, punt ieħor huwa li hu kif tista' tikkontrolla l-ġiganti tat-teknoloġija fil-fimni dirajni anke waqt il-kampanja elettorali tal-Amerika, speċi kważi il-Facebook ġie potenti iktar dam il-gvern Amerikan. Jgħidu ma jien niċċensura l-President għax hekk jgħidilli li qed tagħmel ħażin. Meta fil-verità li hu suppost tippromuovi l-kompetizzjoni ġusta u l-fairness u anke jien stess għandi problema kull min għandu daqsxejn. Abba xi raġuni ma nistax
Mux nixxerja, ma nistax kif tajda nibbusti. Sponsor. Ma nistax. Boosting. U għehilt u provajt u ħlejt ċabaħina il-għiveta miegħu dal-Facebook. Volli ma taħsibx forma ta' ċensur oħra dik. Like if you want a remedy, go to court. Go to court. Eżatt, go to court. Fimt? I mean, dal-affarijiet. Għamilna biz mill-Covid, għaznikun maqlajċin. Eżatt. U 3 xhur bens għalla tiħjaħ tagħhom. Ġifiri, One shame thing. I mean, daw. Rejt ikun hemm ċertu regoli ma dawn nies. U naħseb Għax daw, fimni. naħseb li jekk alla jrid tkun fl-Unjoni Ewropea tindirizza din. 100% wara li batej f'dil-kampanja, like with the mother xorta ma wasalx. Ma tenta t-prova tagħmel xi ħaġa letteralment sempliċi di. That's good. Support tħallas u jitlaqlek Ma xħat ikun imblokkax ta' jirrapportaw kħabba xi ħaġa, fimt? U Alla jbirek dal-ben għax hemm mid-dejt eżatt wara s-sentenza tal-petrol station, Alla jbirek l-għada. Tajjeb, l-għada, bleżat. Mill-ewwel. U ġibid l-attenzjoni xaħat, għax bdejt nara miegħu. Għalli d-dejt, għalli eżatt qiegħda. Fimt, ġifieri, jekk wieħed italaqlu ħalqu, faċli tagħmilha bihom, m'għandix tkun hekk. U żgur għandu jkun hemm regoli ċari li tkun a level playing field ma' kulħadd. Issa, eżempju, enti. Anki jekk tippermet li nżid xi ħaġa, irridu naraw ukoll li dat-tfal tajjeb inkollu jaħlu l-ħin fuq jaraw iċ-ċuċati fuq YouTube u dal-affarijiet. I mean, jien mhux qed ngħid tirrestrinġi paċ-Ċajna, ma iċ-Ċajna pereżempju dawk estrem ieħor. Iċ-Ċajna it-TikTok li naraw aħna huma ma jarawx. Jew aħna qogħdu naraw il-ħmerijiet biex indaħlu xeba fliles f'moħħ it-tfal u naħlu xeba ħin naraw iċ-ċuċati. Dik hemm liġi, fl-Unjoni Ewropea, diġà hemm liġi u jinforzawa suppost. Jalla jinforzawa. Għax it-tfal tiegħi. tal-minorenni. Hemm ċertu Franza fil-fatt ħajbdew. filmat ngħidu ma rilekx taraw. ħaġa li- problema biex tikkontrolla. Lamma dejjem mbagħad issa naraw x'inhu ġej. Għax ma tmux minn naħa l-oħra biex nikkontrollaw Min irid mela biex trija il-reġim jikkontrolla social media kollha u nispiċċaw bħalma spiċċaw it-televiżjoni. Minu matur jażelu xjara, ma tfal Eżatt, ħajraw li jsib. eżatt, Issa, Jkun hemm jina bilanċ. iktar nitkellem fuq it-tfal milli fuq l-adult, għax l-adult fl-ħar mill-ħar jażelu. bil-mija 100%. Daw il-reels, tkun qed qalleb daqwa diġri il-blum. Statement fejn Mela, jiġi- ħammorru għal domanda. Mhux hekk. Pasta Eżatt, u mhux hekk, eżatt. Liju, kif tistax, ovvjament ħafna nies, eżempju, speċjalment in-nies ta' negozji żgħar, qed igergru għax ir-regolamenti donhom iktar dejjem jiġu komplikati u tittonfoq ħafna iktar flus li prattikament in-negozji żgħar hekk wieħed jinnota dejjem qed jonqsu u dejjem ikollna ftit kumpaniji kbar li jikkontrollaw kollox li fl-aħħar mill-aħħar huwa kontra l-prinċipju tal-free market. Jiġi. Eżatt, u hemm competition rules Issa, ħaf. inti jekk tkun fliju, ħataħdem biex speċi verament kulħadd ikollu l-istess opportunità fl-aħħar mill-aħħar dak ħanqogħdu ngħinu l-kumpaniji l-kbar biss u żgħar ninsew. Naħseb li bil-kontra qed nimxu. Ara, naħseb xogħol kull politiku li ma jħalli l-ħadd jaqalura. Issa. Jekk inti tikollok kompetazzjoni li tkun healthy, ovvjament il-kbar u żgħar trid tikkejterja b'mod differenti għalihom, ġifieri jekk il-kbir skont il-business tiegħu ħaqqu X amount ta' fondi biex jimprovja u żgħir għandu bżonnhom ukoll, ma stax teskludi anki pereżempju ċerti applikazzjonijiet. Il-kbir ikun jaffordi jqabbad il xi ħadd biex jimlu l-applikazzjoni biex iġib il-fondi. U żgħir. Użżar joqgħod. I mean, da biex tapplika l-fondi, jekk tapplika l-ġiex miljuni għall-argument, tajjeb, u l-oħra ħajapplika l-100,000, probabbilment il-kost ħajkunu l-istess biex tagħmel l-applikazzjonijiet għax l-istess paperwork u l-istess kollox, il-fondi jkunu daqsxejn differenti. Allura wieħed irid jara, tajjeb, li ikun hemm level playing field għal kulħadd. Ma sax iż-żgħar imutu bil-ġuħ u l-oħrajn jisplodu l-fuq. Mela, waqt din il-kampanja stennejt li forsi kien hemm xi nies li ma kienux ħajtu klabb watch imma titulek u forsi qed jgħinuk anke minn wara l-kwinti. U oħrajn li isek kont taħseb li daw ħajtu klabb watch għax forsi kienu jemnu fl-affarijiet li għamilt, però f'daqqa waħda donnu jew ħabba politika jew xi ħaġa oħra qed isibhom iktar ifixklu. Ara ngħidlek. Min jipprova jfixkinni hemm, però jiena ma nagħtix kasom. U x'inut li toqgħod tinħela ma' daw in-nies u staqsija mal-fejt jgħidu ċerti affarijiet rajt naf anki xi ħadd mill-kunsill tagħna tajjeb qed jibgħat messaġġi biex jipprova ħammeġ li ismi għax jibgħatuhom li ġifieri ma ma nafx għalfejn. Jagħmilhom daw ħajduli kollha qaluli bajt nirċievi mhux noqgħod naħlem miegħu imma. Għax da irrilevanti il-kelma li kienu jusaw qabel. Da irrilevanti iktar. Tajjeb, ġifieri
ħanħalli xej jinkwetan. Jiena il-messaġġ tiegħi wassaltu, tajjeb, jiena tried and tested, tajjeb, jiġifieri jiena l-unika wieħed fil-ballot paper li kont ġo pożizzjoni u għadni nżomm pożizzjoni eletta, tajjeb, l-unika wieħed, tajjeb, and I'm tried and tested, bl-issues li kelli jiena. Indirizzajthom bl-aħjar mod possibbli, naħseb prova ta' dik. Diġà biżejjed issa. Hemm ħafna nies li jgħinuni, mhux qabbattom jien. Ma għax jemnu fl-ideal tiegħi, naħseb jiena il-popolazzjoni mxebba bil-sistema kif inhi. Tajjeb li firefighting approach fuq kollox. Ma tistax tmexxi pajjiż hekk. Pajjiż jitmexxa bi pjan. Bħal meta anke d-dar tmexxi bi pjan. Tajjeb. Kif ta' battajt, min jiżżewweġ u mbagħad jixtri d-dar, taf kif ikollu daqsxejn taħwit, allora pjan, jekk il-koppja miż-żewġa timxi bi pjan, l-ewwel tixtri d-dar u tippjana sewwa u da tkun tasal ħafna iktar il-bot. Tajjeb, jiġifieri pajjiż jitmexxa b'dak il-mod. Issa, milli qed naraw, tajjeb, hemm nuqqasijiet kbar u naħseb jiena l-maġġoranza tal-poplu. Ma jriduhomx dal-affarijiet, inkluż jien, jiġifieri jien meta jkellmuni, ngħidlu jien wieħed minnkom. Wieħed minnkom imdejjaq bis-sitwazzjoni u għalhekk ħadda l-pass. Issa jiena kont wieħed li kont ġo fihom l-affarijiet. Jiġifieri naf l-affarijiet iktar mill-poplu li qed jara minn hemm barra. Tajjeb kont ġo fihom. Jiġifieri nista' nitkellem jiena kif ħassejtni, li nara l-pajjiż mhux ser tajb ħafna affarijiet. Fimt, ġifieri tkabbir ekonomiku akkosta kollox. Aħna l-Gżira pereżempju, rajta jiena lek il-motto tiegħi mill-Gżira Gżejjer għax naf il-poplu xi tħoss. Fimt għax ħassejtu jiena bħala s-sindku tal-lokalità. Dak il-construction kollu isu muħajmut ħadd. Għal dejjem, ħanibqgħu għal dejjem. Ma naraw bissam neħerna. Tajjeb, ġifieri il-repercussions kollha li jġibu dat tkabbir ekonomiku eżaġerat. Tajjeb, għax għan niftaħru għax l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Però jiena Aspagi. Ukoll. Ġifieri u dawk jekk issemmihom flimkien, għandek xi ħaġa ħażina. Għandek xi ħaġa ħażina x'post tkabbir ekonomiku jirrifletti mbagħad Aħjar pagi. il-pagi tajbin. ċed jiġri, il-profitti huma tajbin, għax qed nġibu cheap labor biex nagħmlu iktar qlieħ, il-kumpaniji l-kbar sejrin tajjeb, għax naqsilhom il-kost tal-pagi min jimpjega il-dawn nies ma tgħidilek għax ma nsibux impjegati. Il-business kibru ukoll għax hekk tikber l-ekonomija ħajkber kollox. Jiġifieri dawn qed ibbijaw iżjed. Imma l-kost tagħhom allura għandhom bżonn iżjed nies, tajjeb, ġifieri il-Maltin biżżejjed mhumiex biżżejjed, tajjeb, jimpjegaw daw in-nies li m'għandi xejn kontrihom laqqas biex ħadd ma interpretani li jiena xi razzist għax jiena nħobbhom u vera edukati daw in-nies. U nistgħu naħdmu mingħajr dawn in-nies il-luqqas tista' taħdem. Iva ma għax ma kienx hemm pjan Pjan ekonomiku għan-nies. L-plan tala. Kabbara l-ekonomija, well and good. Però il-flus li ġib minn dak it-kabbir titużhom sew. U rajna xertu ħela kbira ta' flus. Ġifieri kabbarna l-ekonomija. Għaskapitu tal-poplu, għax da fl-aħħar mill-aħħar, il-poplu vera tajni naqra pensjoni u naqra dan, però tkabbir, il-repercussions ta' tkabbir huma ħafna iktar minn daw l-affarijiet żgħar ta'. Ġeħ kemm hemm, għax qed iffriżata jgħidulek għal 20 sena, ħażin. Tajjeb, però llum l-oli tal-ħajja, alla ħares baqgħet iffriżata pensjoni x'kienu jmutu bil-ġuħ. Issa għandek l-aeroplan talaq. U da, messa mhux ħatra ġewla. Issa jew titfawa l-isfel, jew prova tirranġa almenu tnaqqas tieqaf hemm, tieqaf. U bil-mod forsi traġġaw li hom. Però tikollok il-will. Il-will mhux qed nara. Le da li qed jgħid konna dajmin il-pjan jidher huwa ċar tal-gvern da ħajbqa' għaddej minn turisti minn 3 miljuni rridu 5. Ma tistax, tqulli le. Ma jagħmilx, aħna anki turisti, aħna x'irridu turisti. Kienet tagħmel sessi l-infrastruttura tajba. Kemm tkun tajjeb kieku flok inġibu. Mit-turist biex nagħmel eżempju faċli. Mit-turist li fuq 10 euro. Inġibu 10 turisti li fuq 100. Jiena dejjem ġibtu anke ġib l-istess flus. Plus li għandek turista kwalità. Li da mhux ħajmel ħsara. Eżatt. Tajjeb, pejs fuq l-infrastruttura. Jonqos, issa ħana x'qed nagħmlu, qed nibnu lukandi blamment. Kull toqba fil-gżira biex jieħu 10 solari, nagħmlu lukanda. Kull imkien lukandi ġejna l-gżira. Tajjeb, ma hemm pjan imma fejn ħanaslu. Fejn ħanaslu u daw it-turisti kollha fejn ħajmu. Meta għandna l-bajjiet aħna fis-sajf kif inullu, laqqas tmur ġobajja. Jo tmur kemm pereżempju. Tmur kemm Mort kemm darba kont se niġġennen jien dan nies fuq xurxina u x'gost qed jieħdu. Da s-sajf għandi video tal-baħar u mbagħad tarawh. Xeru każem fil-baħar,
Xorok għazem fil-bahar, fil-ħmieġ Daw fil-bahar. l-affarijiet fejn jidħol l-ambjent mu qed jikkalkulaw xejn. Xej. Jiftaħru daw għax irridu iktar minn kemm kien hemm qabel turist. Mela inti tkejja għad-dinja l-affarijiet hekk bl-ammonti Xek. x'qed iħallu l-pajjiż da. Tkissir, imbagħad jisplodi lek id-dranaġġ għax ma jiflaħx u dal-affarijiet kollha ma fġeħ kemm hemm ta'. Da prova jagħmel naħseb jiena Singapore bil-maqlub imma. Eżatt. Bil-maqlub. Għax aħna Singapore hemm ħafna nies hemm iktar nies miljon. Immaġina Malta. 10 miljuni u nofs nies hawnhekk. 10 miljuni u nofs għax Singapore tartejda Malta li tkuna minn segwina tartejda Malta u hemm 5 miljun ruħ. Jiġifieri immaġina Malta b'2 miljuni u nofs. Insomma, fis-sajf probabbli nkunu. Tiġa. Chaos. Għanna draneġ ma jiflaħx, għanna d-dawl ma jiflaħx, sew għanna traffic ma jiflaħx, it-toroq ġifieri. U aħna l-iktar pajjiż. Ma jiflaħx. L-iktar pajjiż li għandna toroq. Semmi. Vizavi l-art li għandna, ġifieri fiċ-ċokontar tagħna l-iktar li għandna toroq fid-dinja. U nkomplu nżidu t-toroq u nżidu l-karozzi, ma da. U mbagħad tistaqsihom sar pjan. Għax bla Aw pjan. sar bla pjan. studju kemm jiflaħ karozzi tal-pajjiż. Għax da sada. U jgħidulek le. Da sada jirranġa, Kif? per eżempju, ideja sempliċi, dawn l-nis li ġej minn barra għanetek jaħdmu għaw, għajdu l-mentom ma tistawx tixtru karozza. Għalmenu, għalli tixtieq ikollok ta' xogħol, alright. Ma mbagħad tittati ħanajdlek, u mbagħad tittati alternattiva lin-nies. Alternativa, karozza, mhux motor, tista' motor. Le, alternativa. Pubbliku. Trasport pubbliku bħan-nies u da. Il-problema li ħadd m'għamel pjan. Le, bla pjan. Mela l-ewwel nimlew il-kullim kien karozzi u kullim kien nies. U mbagħad naraw kif ħanamlu trasport pubbliku. Dak isir bil-maqlubu. Inti kollok pjan li inti fil-pajjiż ħażżet in-nies ċertu ammont tara. Jekk il-pajjiż ħajżdied sa miljun ruħ għall-argument, irridu nkunu l-ħaqna. Għamilna trasport pubbliku bħal nies, imma aħna x'nagħmlu għaw. Aħna l-ewwel inżidu n-nies. U mbagħad qabel tiġi xi elezzjoni ngħidu ħanamlu l-underground jottram u nofqu miljun oħra biex ta' parsi da għalli n-nisa ħajamluha. U mbagħad ta' dil-elezzjoni madna xejn. Fimt, dak mhux mod. Mhux parta d-dawl, mbagħad waħlu wassaħnu l-wires. Ix-xemx Alla jbierek. Mela, punti ħolli għandek fil-manifest li għadek kif ħabbar stedilu. U għalet ixtieq ikollok pjan diġitali u infrastrutturali tal-wirt storiku. Eżattament. Aħna Malta. Tajjeb. Aħna Malta naħseb l-iktar pajjiż fiċ-ċokontana li għandek wirt storiku. Naħseb di jafa kulħadd, ġifieri aħna kull imkien għandna wirt storiku, sfortunatament isiru ċerti affarijiet li qisu l-wirt storiku tagħna li huwa World Heritage pat-tempji pereżempju. Kieku t-tempji jien tagħmel buffer zone magħhom f'ġekka, mhux tibni ma' ġenbhom daw. Fim, da ġen kbir. Barriera ma' ġenbu ħaġar ejm. Barriera ma' ġenbu naqal-bot. Mux għalek għet najdlek, ġuta ġennu kbir. Umbad bil-xismu, bil-strumenti li għax il-modu fidulus. Fl-nofs ħagġar ija. Tarom dal-affarijiet, kollok ħafit tħabba trasek mal-ħajt. Sa jena għet najt li kunem sistema number 1 nużawa biex nedukaw it-tfal. Mux it-tfal, anki history l-iskola, xaħġa, għam suġġet history. Le, dak għandu jkun suġġett li talmu surit id-nies imma li eġġa l-tfal iħobbu il-pajjiż jgħidu stra ara x'għandna ġo Malta. Fimt? Mhux li toħodhom outing u toħodhom f'post li daw jekk jinteressaw ruhom kunu kollhom fejn ifittxu. U jkun hemm l-informazzjoni dejjem tibbildja ġoda s-software or whatever u dejjem titfa' fih. Anki meta jsiru xogħlijiet fit-toroq, pereżempju. Rajna reċentement ħafna shelters li skopruhom meta jagħmlu trinek ġo toroq. Hemm inti taffordja tgħaddi bitrinka u tibqa' dej minn ġo shelter jew tgħaddi l-pajpiet minn ġo fih u x'nafien għalfejn. Aħna gżira pereżempju fi żmien l-Ingliżi daw kien jiddokumentaw kollox u għandi l-pjanti jien ta' kull shelter li hemm gżira. Għaliex il-gvern m'għandux ikollu database li torbot il-wirt storiku kollu ġo fiha. Tajjeb, biex meta jkunu ħajsiru xogħlijiet f'kwalunkwe post, tajt isma' hemmhekk hemm di, hemmhekk hemm l-oħra. Hawnhekk ma nistax nagħmlu ċertu teżżej sa x'għandna di fil-viċin. I mean, hawnhekk għandna. Pajjiż daqshekk aħna messu hawnhekk għandna kollox miexi fuq rubin. Imma sfortunatament. Hawnhekk għandna din, tħabbat l-iktar anzjan ta' triq li għandu żmien tgħidlu hawnhekk hawn shelter. U jgħidlek. Ma dak mhux lantu. Ma dik li hawnhekk. Ir-raba taw xejdulu fejn l-arkivi. Hemmhekk hemm kollox. Jekk xi ħadd jieħu interess
Tajjeb, jieħu interess dal-affarijiet. Għandna ħafna affarijiet li diġà qegħdin hemm. Il-problema li ħadd ma jinteressa. U anka għatta trinka ma tgħaddix id-dawl ta' triq dan li naraw il-mara l-linji ma tagħmlux taħt l-arda. Infrastructure Malta, l-idea ta' infrastructure Malta dik kienet li issa ħanibdew. Aħna qas kapaċi nagħmlu banking. Issa nagħmluhom, ma dak toroq. Le, xorta ma jagħmluhomx. Kif għanna namlu ċerti affarijiet, għax dan problema per eżempju triq partikolari swit il-miljon il-gżira, tajjeb, hemm problema tal-livelli. Daw meta bnew id-djar ma kienx hemm triq. Allura kulħadd iżvin tal-livell tiegħu. Meta ġew biex jagħmlu triq irdu jaraw. Il-lajn tan-nofs feħes sodisfaw, il-da allura bankin itlajnu niżlejn min. Di darba hu. Tagħmel inċentiva isma'. Jekk għandek garax oli sew mit-triq, ħanejnek biex iġibu livell. Did mhux darba se tagħmilha. Darba ħatamela. Fimtu dak li jkun tgħinu mal-menu l-bankini fit-toroq ikunu kollha dritti. Mhux drop issa biddaw di ta' drop curbs. Ġifieri biex karozza inti tidħol komda u toħroġ komda darba kuljum, irdu jgħaddu 5 mitruħ min jimxi fuq dik il-bankina, ħajaqgħu ma jaqax. Kemm konna sempliċi, mhux kollox. kemm konna sempliċi meta kellna dawk ir-rampa hekk u titla bir-rampa l-bankina kienet tixxa. Għal darba f'ġurnata. Jiena kmin kien joħroġ ir-rampi mill-garaġġ. Għax il-pedestrien ma priorità ta' xejn. Priorità ta' xejn anke biex tapplika għal zebra crossing pereżempju, jalla hawnhekk il-fwieta. Ikun hemm nies pereżempju jgħidlu għamilejna l-marelli zebra crossing. Issu jiddependi minni, kieku jien nimla kull m'hemm zebra crossings. Meta għandek 13,000 fruħ, joqgħodu 0.6 of a square kilometer, jgħaddu 35,000 karozza kuljum, mela x'tagħmel? Tagħmel kullimkien zebra crossing, aħna rridu n-nies. Ta' zebra crossing, illum għandek daw traffic lights intelligent, jara bniedem jixxielu mhux tixtafas il-buttuna u jgħaddu xi 5 minuti ma jkun hemm ħadd u l-karozza jistennew fit-traffic, illum hawn l-AI. Għax hemm mal-fejn di sensor kulmu. Mhux hekk sensor, eġi mixi. Domanda, mela x'inhu huma l-veduti tiegħek dwar il-futur tal-Ewropa u l-bidliet istituzzjonali li huma meħtieġa biex li hu tkun aktar effettiva u demokratika milli hija llum għax ħafna jargumentaw li d-demokrazija tispiċċa fl-Ewropa. Għaliex imma jargumentaw hekk? Għax kważi hemm ċertu valuri li qed timponi l-Ewropa u ma taqbilx magħhom inti la għandek dik titkellem u m'għandekx prattikament jew anke jarrestawk jippruvaw. Imma fimni dak xogħol il-membru parlamentari, I mean f'kwalunkwe parlament, I mean jiena xi ħaġa ma toġobniex dejjem għadta, ġifieri u neġġielet huwa għan-nies, ġifieri dak xogħol il-politiku, issa jekk il-politiku komdu bil-pożizzjoni jgħidlek aħjar noqgħod kwiet. Kif jagħmlu ħafna, fejn wieħed mill-uniċi li rrokkajt min ma kellix triq oħra kif nagħmel dak li għamilt. Issa, rigward id-demokrazija hemm regoli li sfortunatament huma jimponu mingħajr ma jikkonsidraw pereżempju ċ-ċokon tagħna. U fuq dik jiena niġġieled u lawtu saqsewni anke fuq il-kaċċa pereżempju. Jiena li xtaqt inżid għax ma semmejt kien, fuq il-kaċċa jiena nifhmu l-kaċċaturi. U nifhem ukoll minu kontra l-kaċċa. Issa x'irid jinħoloq? Irid jinħoloq bilanċ. Ġifieri jekk nagħmel regoli li inti tista' tispara fuq daw it-tajr, obdi regoli imma. Għax l-egoizmu ta' u minnu jiena dejjaqni. Fimt? Għaliex għandek tispara fuq tajra li jiena nieħu pjaċir nara t-tir u inti taf li m'għandekx tispara fuq. Dak hu l-argument. Issa biex tgħix tajjeb ġo pajjiż, kulħadd jifhem il xulxin. Inti għandek in-needs tiegħek, jien għandi tiegħi, da għandu tiegħu. Issa jekk in-needs ta' da ħajimponi fuq l-affarijiet li rrid jien le. Naħseb il-kaċċa jiena naqbel miegħu jien ambientalist ma naqbel li l-kaċċa għandha teqpa' imma mbagħad iridu dawn jibżgħu għall-kaċċa huma stess jibżgħu għall-kaċċa x'jiena narhom. Tajjeb hemm min jibża' u ma jisparax fuq tajra. U hemm min jaddu 5 irid waqqagħhom il-5. Narhom bajnejja dal-affarijiet, fim? Ġifieri jiena id-disciplina tkun hemm. Għax inkella ħajbati minn id-disciplinat. U da mhux ħaqgħu jirrapportaw il-xulxin. Ma mhux sewwa tajra tal-pliża u titwaqqagħha bil-fors. Ġifieri il-ħażin, irid jiġi ħażin. Dak tidindirezzah biex it-tajjeb jibqa' jgawdi id-dirizzu tiegħu. Naħseb din hija loġika. Għassi mhix kaċċa imma nifhimhom. U bad nifhem l-oħrajn ukoll ta' ġifieri irid ikun hemm il-bilanċ. Ġifieri once toħloq bilanċ. Ikun kulħadd iċedi biċċa. Naħseb imur tajjeb kulħadd. Ma id-disciplina sabiħa u importanti tkun kullhom kien jiena permettejt inti naqbel mal-kaċċatur imma naqbel mad-disciplina li inti mhux naf nies pereżempju għandhom it-tajr
x'in kont intajjar fal-Kunjera. Mhm. Li daw itajru it-tajra, fim tagħhom bird of prey, Eżatt, itajru daw jisparawlhom fuq. Fim naf min kellu għajkla, Nustuqat lilu. għatlu jilu. Naf min kellu pereġin, għatlu ulu. Fim, daw għastajruhom fi żmien il-kaċċa. Għax jkun hemm dak il-wieħed, fimt, u jispara fuq, daw mhux ikun hemm mijiet ta' l-ħares, jkun ma tgħaddix tajra, ikun hemm il-ftit, u daw il-ftit għażulek kullum kien. Dak il-ftit irridu indirizzati, jiena mhux mill-kantunieri, indirizzat dawk il-ftit, ħalli dawk il-ħafna jibqgħu għawdu d-direzzjoni. Daqsekku, naqbel perfettament. Mela, Konrad l-aħħar messaġġ biex jifutaw lek in-nies l-aħħar mill-aħħar, ġek ma. Mela, jiena dal-appell għamiltu ħafna billi tħalli l-vot id-dar, ma tkun qed tinki xejn ħlif lilek innifsek. Għax dawk is-sitt membri ħajitilgħu, issa jekk inti tħoss li hawn bżonn bidla u għalhekk tħalli l-vot id-dar, jiena nappella għalek tajjeb li tmur tagħti l-vot tiegħek il-min trid mhux qed ngħidlek biex tivvotaw lili, tajjeb jiena l-messaġġ tiegħi. Wassaltu, nispera li wasal għand il-maġġoranza tan-nies, tajjeb jiena approvajt nuża l-mezzi mill-ftit mezzi li kelli, jiena ma tlab xejn il-ħadd, tajjeb, u żajt mill-mezzi li kelli jiena. Issa il-messaġġ naħseb li wasal. Però nappella l dawk in-nies tajjeb illi il-vot huwa l-unika arma biex nsejħilek li inti tista' tuża għal ġid tal-pajjiż. Issa kien tħoss l-affarijiet mhux sejrin tajjeb, uża dak il-vot biex tbiddel l-affarijiet. Jiena naħseb wasal iż-żmien. Tajjeb għaddit mill-indipendenza għaddew 60 sena. 1964 għadna indipendenza għadin 2024, f'Settembru li ġejna l-60. F'60 sena dejjem kellna żewġ partiti biss fil-Parlament u dejjem bl-istess rappreżentanti. Naħseb wasal iż-żmien. Leħe, xi ħadd qal tesperimentawx bil-vot. Il-vot qiegħed hemm biex tesperimenta bih. Tajjeb biex inti tipprova l xi ħadd. Tajjeb ġdid li qed tisimgħu u kapaċi da iwassal il-messaġġ tiegħek. Tajjeb, jiġifieri titesperimenta bil-vot għax il-vot għalhekk qiegħed biex tużah u twassal il-messaġġ tiegħek. Issa, kulħadd għamel il-programm, kulħadd wassal il-messaġġ, iddeċidi inti il-min tivvota, però jiena nappella li wasal iż-żmien li vera nkunu Ewropej, kif qalet x'jisimha. Li l-Ewropa stadu nġibuha hawn. Nkunu Ewropej. Aħna l-unika pajjiż fl-Ewropa li għandna żewġ partiti biss fil-Parlament. U l-unika pajjiż ukoll li rappreżentati żewġ blokki fil-Parlament Ewropew, l-IPP u l-SND. Tajjeb, naħseb wasal iż-żmien li l-pluralizmu li nemmen li jeżisti fil-pajjiż nutilizzawh u jkun hemm xi ħadd ieħor tajjeb jotnej oħra li jirrappreżentaw il-pajjiż. U nemmen li l-ġid isir iktar. Li tkun iktar ma tkun rappreżentat, iktar aħjar. Diki naħseb il-metodu l-ġdid li għandna nużaw. Mela, għandek numru ta' nies li jisallaw. Taqraħom l-orraġija, jew taqraħom inti. Kif trid? Għala, fidejk. Mela, xi nies li hemm diġà votalek, għax ovvjament. Grazzi, nirringrazzjahom tal-fiduċja. Sajjan ukoll sella lik. Andrew Zetes, u xek. Andrew Soler. Issa kena ukoll minn saqsik speċi inti jekk ma titlax ħadd iġġojnja xi partita u Malta. Ifhimni. Kieku kont niġġojnja ġo partit qabel. Tajjeb. T-eskludi t-ġojnja ġifieri. Jiena ħanajdlek, nix nirrispondi għadi. Jiena hemm ħafna ġifi dawk l-ammonti kbar li ma rridux jivvotaw, jiena nifhimhom għax jiena wieħed minnhom. Issa jiena provajt ma għax gallarija u ngħid ma rridx nivvota xi sistema toġob, nitħalt fis-sistema. Ġifieri għex tas-sistema tajjeb u llum il-daw in-nies nifhimhom iżjed iktar minnhom anzi għax jiena għex tis-sistema. Tajjeb? Ġifieri li jiena qed nitfa' ismi hemm barra, tajjeb qed nagħmel dak il-pass li xtaqt li forsi xi ħadd ieħor jagħmlu ma nsertajt jiena f'dak ċirkostanzi u bil-fors kelli nieħu dan il-pass. Kella kont inkun qed nonqos kif bidu ġdid. Qed ma xi ħadd dalodu. Tajjeb qatlu li kieku ma għamiltux dal-pass, probabbli kien ikolli rigrett enormi tajt issa kont qiegħed dik il-pożizzjoni ma għamiltix. 100%. Fimt, ma rridx dik ir-rigrett jien ħalli ma nitlax jew mur ħażin, I don't mind. Għajmin il-messaġġ jiena wassaltu s-saffari tal-poplu di ma se tobbliga l-ħadd jivvota għalhekk għax il-voti mhux kif jgħidu nies għax daw voti nazzjonalisti, daw voti laboristi, le, dawk voti Maltin. U voti li għandu dridda. Jivvota l-min irid. Min irid jivvota l-Labor, jivvota l-Labor. Min irid jivvota PN, jivvota PN. Ma min irid jivvota l-ħaddieħor, għandu dritt u għandu l-obbligu. Tajjeb li jeżerċita id-dritt tal-vot.
U għanna u kol kommenti għal minn Alex Buttigieg, ksammen jaftit l-ewel, inti tkun elet. ħati uħsib il-ftit agrikoltura Maltija li fadlina. U t-jom. 100%, ġifiri għandi ħabib tijaj Melkin Borċ nsellimlu minnaw. Tajjeb, jiena. Il-prodott Malti jiena bnidem patriot, il-verita. Jiena l-Malta nħobba, tajjeb, jiena bnidem Malti, tajjeb, u l-Malta nħobba, u nixtieq li il-Malti, kull Malti li jaw, kemm jista' jkun nejnu. Tajjeb issa l-agrikoltura, l-food safety, tajjeb hija l-iktar ħaġa importanti. Da, Alla ħares qatt, tiġri gwerra, u l-vapuri ma jaħdmux. Ma jaħdmux, da sekk. X'nagħmlu niklu xulxin nispiċċaw jekk ma jiġix ikel minn barra jekk m'għandniex biżżejjed aħna biex nipproduċu. Għajna ġara fil-Covid? Mhix il-bot. Ġifieri daw l-affarijiet għalhekk tajjeb li jkun hemm ir-raj ngħidlu jien tal-pajjiż ikun jagħti kasom dal-affarijiet għax ma nistgħux inħarsu. Ma tallimniex fil-konvoj ta' Santa Marija li dak konna ħana għaw sadejt spiċċajna. Ġajna ma tallimniex fil-Covid. Affarijiet li ġraw. Ġifieri. Mhux letteralment. Dik il-problema hu. Imma għalfejn. L-iktar ħaġa li qerdet il-pajjiż jiena nemmen li kien il-partiġaniżmu estrem li hawn ġod tal-pajjiż. Ma titkellem ma' ħadd. Jiena nitkellem ma' ħafna nies mill-Ewropa taf kif jirraġunaw b'mod differenti minn ħafna Maltin. Aħna tim tal-futbol. Aħna lejna futbol team. Jiena biex jiġik bniedem għax titħata. X'u għamilt li qallet li x'għamilt lek? Bat li xi ħadd. Għalli x'tajt kemm qabdu miegħi tax-xogħol ħabba fik. Le. Għax għal-marelli jien kont qiegħed riserv ġo team. U kaċċin ir-referi x'affarijiet daw. Bla sensu. Jajjuk. Biex bla sens da. Ma biex jaslu jgħidu ilek. Sinjal li daw ma jifmu xej. Ma jridux jifmu naħseb. Le, fil-fatt. Għax ma jemmen. Għaw kumment l-istess ta' xaħat saqsa għallek għarek parti mill-Partit Laburista. Le, ma dnixu. Muscat. Fu Muscat kellimt kemm il-darba, fimni, jena meta kien hemmu. Kont nimxi tajjeb, issa l-affarijiet li ġraw u x'għamel għajmin jirrispondi jum, jirrispondi għalih jien. Mhux hekk. Mela, Konrad, nirringrazzjak ħafna. Grazzi lilek, Melkim u grazzi lilek Mario. Kenna komment, ma ninsa, mux komment. Rajna, li tinsaqsijeli, rajna ta' Marka Milleri, fejn daqal illi inti kont għawdex. Mux għawdex. Mux għawdex, sewa. Għawdex kont mistiden imma bitfall ma stajċ immur. Ma morċ. Ma morċ. Biex namlu ċara. Pero, kien hemm dik il-press conference zaħira qoddim il-monument tal-Helsin. Tajjeb, jiena saqsewni. Jekk jiena fuq dil-biċċa xogħol tan-ngħid u naqbel jew ma naqbilx, u jiena tlu le ma naqbilx hu. I mean, number one ma naqbilx li ssirmu wara dar il-poplu, xi ħaġa issue bħal dik meta ddejja gwerra erba' bibien il-bot. Tajjeb, one. U two, hekk aħna l-Kostituzzjoni tagħna tajt li aħna neutrali u mhux allineati. Mort nitkellem hemmhekk għax jiena fuq dak is-suġġett ma jfissirx naqbel fuq magħhom. Għax joqgħdu jsemmi għax kien hemm Ambroġo kien hemm Ċikku Peppi. I mean, jiena mort fuq dik l-issue, tkellimt fuq dik l-issue. M'għandniex issa dritt. Ġifieri għax għandna the right of association vera fil-Kostituzzjoni, ġifieri għandi dritt nassoċja ruħi ma' kulħadd. Tajjeb imma jekk jiena mort ħabba issue. Għalfej tipprova ddaħħala. Provaw daħluha mhux hekk u dawn jippruvaw minn kollox. I mean, jiena le. Imma din hemm skwadra. Jiena ħriġ indipendenti. Illi ħad ipprova tagħmel minn kollox biex indipendenti. Anzi, jiena wieħed mill-indipendenti qal ninaqdu bejnietna bħala indipendenti. Tajjeb, qedlu jiena ħawn wassal il-messaġġ li hemm bżonn li n-nies jivvotaw indipendenti d-darba. Tajjeb, però ma rridx li n-nies jaħsbu li jiena qed nagħmlu xi grupp ieħor għax jiena rrid inkun indipendenti, ma rrid ikolli rbit ma' ħadd. Tajjeb. Fuq issues li huma tajbin li naqbel għall-argument mal-PN jew mal-Labor se ngħid. Mhux hekk. Favur dik l-issue. Meta protestajt kien hemm graffiti kien hemm kulħadd. Mhux hekk. Għax tgħid għax ma' graffiti ma' mhux għax dawn. Mhux hekk, le, żgur li le. Aħna għax inħaltu l-ħass ma' xi ħaġa. Eżatt. Dik il-problema. Dik il-problema tal-pajjiż. U jippruvaw jużaw dal-affarijiet u xi qiegħed mal-extreme right. Jew insejn u klim bħal. Mhux hekk imma daw jippruvaw. Daw jippruvaw. Jiena stennejthom tal-affarijiet. Insertajt bniedem li niflaħ l-attakki u naf nimbod. Għadek ħadibda ġifieri daw l-affarijiet, għatem ħafna. Il-pampit tal-il-pon li naf inwieġeb u naf nitkellem u n-nis jifmuni, allura m'għandix problema. Daw ma taħajaraw bidem kapaċi. Bidem kapaċi li jista' jasal dawna l-extreme left wait and see ġifieri ħattakkaw. Bla dubju, għasan dubju. Imma nsala. Nirringrazzjaw il-telespettaturi li kienu magħna u għada erġgħu kunu magħna ħajkonna l-3 3:30.
fit-3:30 li ħan intervistaw. Grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi.